Merħba, kif intom? Aġralkom bħali tippruvaw tajdu xi ħaġa u ma tkunux tafu kif se tajduha? Jew tkunu tixtiequ tajdu x'qegħdin taħsbu jew x'qegħdin tħossu u ma ssibux il-kliem adattat? Illum waqt dan il-ħin tagħna se naraw li mhux bil-fors dejjem nużaw il-kliem jew il-kitba biex nesprimu dak li il-ħafna li jkun hemm ġo fina. Il-prayer space tal-lum jisimha Pinġi Stampa u fija ser naraw kif aħna l-bnedmin fil-waqt li nużaw lingwi differenti biex nikkomunikaw ma' xulxin, għandna lingwa li l-bnedmin jafu u jifmu. Din il-lingwa universali hija l-arti u llum ser nużaw it-tpenġija. Għal din il-prayer space għandna bżonn karta vojta u kuluri li tħobbu tużaw intom meta tpenġu xi ħaġa. Issa jekk tridu tistgħu taħsbu f'xi ħadd li bħalissa qed iħossu waħdu jew jinsab ma jiflaħx. Imbagħad ħudu il-karta l-vojta u pinġu fuqha xi ħaġa sabiħa li din il-persuna li ħsibtu dwarha biex tgħinha tħoss aħjar meta turija din it-tpenġija tagħkom. Jekk hawn min jaħseb illi ma jafx jipinġi, jista' juża kuluri differenti u jagħmel sinjali li bihom xorta jkun qed jesprimi lilu nnifsu. Flimkien nagħlqu ftit għajnejna u nirringrazzjaw lil Alla ta' din il-lingwa universali u tal-impatt pożittiv li din il-lingwa kkulurita tħalli fuq kull uman. Slim u ħudu ħsieb.